L-ebda ħielta minn fejn se tkun l-entratura tal-mina bejn Malta u Għawdex. Ma' Net News il-Ministru Jimborġ iffarfar mir-responsabbilta u jistqar li dan se jkun fidejn min ser jieħu l-proġett. Rigward l-entraturi, il-portals, is-sejħa tħalli fidejn min ser jersaq l-qoddim sabiex jiddeċiedi fil-proposta tiegħu. Il-kumpaniji interessati li jieħdu ħsieb il-manutenzjoni u biex joperaw dan il-proġett huma 4. Waħda rreġistrata f'pajjiżna u l-oħrajn ġejjin minn pajjiżi bħall-Italja, l-Olanda, Franza, il-Ġappun u t-Turkija. Net News huwa infurmat li l-offerti preżentati kienu mill-Malta Gozo Fixed Link Limited, CCG-YE, Japi, Merkizi u Salini. Fost dawn il-kumpaniji hemm is-sem ta' kumpanija blacklisted mill-Bank Dinji għall-investigazzjoni dwar frodi u li kienet tqabdet mill-Gvern biex jagħmel studju dwar il-possibilità li jinbena pont bejn iż-żewġ gżejjer. Jidher ukoll li hemm konsorzju li jinkludi is-sem ta' negozjant li s-sena li għaddiet kien instema' jgħid li l-eks Ministru Deputat Mexxej Laburista Chris Cardona kien għaddilu kelma mal-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi sabiex il-kumpanija tiegħu tingħata parti minn bajja prominenti f'San Ġiljan. Il-Ministru Jimborġ meta mistoqsi dwar il-ħlas propost biex wieħed jagħmel użu mill-mina huwa wieġeb li ma jafx jekk hix xi ħaġa li se tiġi diskussa issa jew inkella fl-aħħar fażi tal-proġett. Kemm kien it-toll propost? Ma nafx id-dettalji, però naħseb li din ser tkun fl-aħħar fażi ta' dan il-proċess biex ikun propost. Il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex kien mistħarreġ fl-aħħar snin mill-Partit Nazzjonalista u l-proġett kien ukoll forma ta' proposta fl-aħħar programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista.